jiena naħseb li apparti l-ikel li huwa xi ħaġa essenzjali u importanti f'ħajjitna, però naħseb li hemm bżonn nippuxjaw iżjed u inti dolodu tellajt service fuq Facebook illi jisma' m'hemmx skużi biex ma tagħmilx l-eżerċizzju. L-eżerċizzju ma tistax tagħmlu jekk inti għattilhom għandek saqajk tuġab, jekk inti weġġajt, jekk inti għandek problemi u bdejt issemmi imma pija kulħadd jista' jagħmel eżerċizzju. Ara, l-ewwel net minix xi espert fuq il-hormones biex ngħidilkom xi jiġri fil-menopawża, però li jsibu. Jiena kważi sirt test. Vera! Li jsibu illi aktar ma nikbru, alright, hemm hormones illi jaffettwaw lil nies differenti b'modi differenti, però li jsibu in common l-aktar taf x'inhuma? Għandna tendenza noqogħdu aktar bil-qiegħda waqt li meta nkunu iżgħar iktar isu m'għandniex kwiet ġisimna. Għandna tendenza illi pereżempju aktar niklu nixorbu għax insibu r-refuġju, naħsbu li ħansolvu l-problemi fl-ikel u fix-xorb. Għandna tendenza illi pereżempju family duties, daddy duties, mommy duties, inwassal it-tfal mela fil-karozza, nixborhom fil-karozza, fit-traffic fil-karozza. Mela dawn ħafna affarijiet żgħar illi bin-naqra tintela l-ġarra. U bin-naqra ngħidu ara, ġejt biex inbidel il-gwardaroba u l-affarijiet tas-sena l-oħra mhux qed jidħluli, mhux minnhom għal-għada, biżmien, għaddit sena forsi, għaddew 6 xhur forsi, imma bin-naqra tintela l-ġarra. Għaliex Karl? Għax, apparti l-eżerċizzju illi huwa the number one attività li jaħraq il-kaloriji, hemm ukoll ċaqli żgħir. Bħal pereżempju jiena ferferidi, Mark li bħalli naf m'għandux kwiet. Aħna nużaw kaloriji ukoll anke biex nagħmlu dawn l-affarijiet bażiċi. Min jgħidlek il-metabolizmu tiegħi rieqed jew mejjed, irid ikun mejjed hu barra minn fuq u biex vera jkun mejjed, għax anke biex nieħu nnifs jien qed nuża l-kaloriji, anke rieqed nuża l-kaloriji, nuża aktar kaloriji anke jekk inkun rieqed jekk għandi aktar toning, aktar muscles. Għalfejn? Għax il-muscles sana jisom magna, romina, illi huma għandhom bżonn l-enerġija, għandhom bżonn il-kaloriji. Mela daw jgħinuna biex iżommulna l-metabolizmu tagħna għoli u bekk ġisimna jaħraq juża aktar kaloriji ta' kuljum. Mela dak vantaġġ ieħor għalfejn nagħmlu l-exercise regolari. Issa, hemm ukoll ara kemm tajba di, ġieli semmejniha ma forsi dak li kun qatt ma semaħħa, naħseb ħanalmu xi ħaġa importanti llum Romina. Hemm ukoll madwar 10% tal-kaloriji li naħarqu aħna. Illi daw ħajaffettwa kemm minnhom naħarqu ibbażat fuq x'nieklu. Tajt li mhux ovvja, ħanajdlek fl-ma sens. Jekk Mark u jiena, is-Sur Morales kont sera. Jekk Mark u jiena niklu 2000 kalorija. Tajjeb, imma jiena l-2000 kalorija nġibhom pereżempju mill-ġelati, mir-ross, minn pereżempju jien naf. Insib x'insib insomma u ngħid laqgħu naqgħod l-2000 kalorija għax hekk rajt li għandi bżonn 2000 kalorija. Waqt li Mark joqgħod attent. Jgħid isma' jiena fil-ġurnata tiegħi ħanġib xort tal-2000 kalorija. Ħanġib xort tal-2000 kalorija. Ma soltax xorta. Li kallimtienna. Imma skont ħanispjegaha. Skont x'niekol. Imqar nofshom, jekk imqar nofshom ġejjin mill-protein u mill-fiber. Jiġifieri mill-laħam abjad, jew inkella mill-ħut, jew minn xi Greek yogurt, jew mill-bajt, jew anke xi ftit laħam aħmar għal min jieħu laħam aħmar. U il-fiber ġej minn għażla tremenda ta' ħaxix. Dik għallimtienna u tajba. Numru ammont ikkontrollat ta' frott ukoll, mela inti diġà għandek vantaġġ li int lejt aktar, però u di li forsi qatt ma semmejtilkom, għandek vantaġġ illi dawk l-10% illi qed insemmi, illi inti qed taħraq ta' kuljum, għax inti qed tikol dal-ikel illi minnu nnifsu għandu thermogenic effect jinħaraq malaj. Ejja nużaw il-kelma jinħaraq aktar malaj. Jinħaraq. Tajjeb, inti qed titik vantaġġ ieħor kbir fuq dak l-ikel illi ġismek biex jipproċessah. Ma tantx juża kaloriji, waqt li dan juża ħafna kaloriji biex literalment